L-sponsors tijaj tal-programm il-verita huma iżda dora ta' bi-beauty ta' taslima għal-ċari bi-prodotti ta' Framezi. Lourdes Opticians ta' San Juan għannu ċali. Irena Izaeva ġewwa l-awra għad-dwifer. U Model Elegance ta' Buġibba u ħal-ormi għall-ilbisi. Nirringrazzjhom minn qalbi. Telespettaturi, nil-għakom għad-disa program il-verita. Jgħaddi żmien u nirringrazzjaw il-mulej tal-ħajja li jtina, ta' kull nifs. U dan in-nifs qiegħed biex infaħruh u nollu l-ismu l-fuq. Xi ġmiel, meta jkollok l-Ispirtu Santu ġo fik, ma tiġ baqgħet tfaħru. Eżis telespettaturi, nirringrazzjakom tal-messaġġi li qegħdin tibatu, ngħidilkom il-verità, bqajt meravigljata. Kemm il-iskeda li kellna tar-rebbija u din tal-ħarifa. Indunajt li għalkemm id-dnub qiegħed jikber u hekk għandu jsir għax hekk hemm miktub, imma għawqatx minna l-Maltin għall-verità. Il-verità li hija Kristu stess. Dal-programm qed nieħu pjaċir u vera qed nieħu ħanarġa' ngħid qed nieħu pjaċir u qed nittellgħuni l fuq intom bil-kliem li qegħdin tibatuli għaliex intom dak il-ħin wara li taraw il-programm tibatuli li tellakom il fuq qed ikolkom din il-paċi, tridu tkunu tafu iktar, tibqgħu tistaqsu. Sempliċi biex ikolkom din il-paċi dejjiema. Kemm tagħtu lilkom infuskom lill-mulej. Teħdu s-salib u timxu warajh li temnu fih li hu niżel mis-sema li miet għalikom u li rxoxta. Titolbuh maħfra li hija importanti u l-passat ikun inħafer. Fuq dan sa nitkellmu llum. Xi jfisser li tkun imwielet mill-ġdid billi s-intendi tagħti lilek innifsek imma hemm xi ħaġa oħra. Il-mamudija. Il-mamudija. Is-salvak. Dan san nidħlu fil-font wara dan il-feature li li estejt għalikom. Mil-ktieb ta' Mattew, kapitlu 28. Araw dan il-feature. In those days, John the Baptist came, preaching in the desert of Judea and saying, Repent, for the kingdom of heaven is near. This is he who was spoken of through the prophet Isaiah, the voice of one calling in the desert. Prepare the way for the Lord, make straight paths for him. John's clothes were made of camel's hair, and he had a leather belt around his waist. His food was locusts and wild honey. People went out to him from Jerusalem and all Judea and the whole region of the Jordan. Confessing their sins, they were baptized by him in the Jordan River. But when he saw many of the Pharisees and Sadducees coming to where he was baptizing, he said to them, You brood of vipers! Who warned you to flee from the coming wrath? Produce fruit in keeping with repentance!
And do not think you can say to yourselves, we have Abraham as our father. I tell you that out of these stones, God can raise up children for Abraham. The axe is already at the root of the trees, and every tree that does not produce good fruit will be cut down and thrown into the fire. I baptize you with water for repentance. But after me will come one who is more powerful than I, whose sandals I am not fit to carry. He will baptize you with the Holy Spirit and with fire. His winnowing fork is in his hand, and he will clear his threshing floor, gathering his wheat into the barn, and burning up the chaff with unquenchable fire. Then Jesus came from Galilee to the Jordan to be baptized by John. But John tried to deter him, saying, I need to be baptized by you. And do you come to me? Jesus replied, Let it be so now. It is proper for us to do this to fulfill all righteousness. Then John consented. As soon as Jesus was baptized, he went up out of the water. At that moment, heaven was opened, and he saw the Spirit of God descending like a dove and lighting on him. And a voice from heaven said, This is my Son, whom I love. With him I am well pleased. Xiġmiel. Dak li ħassejt jien meta tammet. Ħassejt ferħ kbir. Dak il-feature kien minn Mattew kapitlu 3. Illum bħala mistieden għandi arġajt il-pastor tiegħi, Pastor Vince, grazzi tal-li arġajt il-qajt l-istedina tiegħi. Ħalli nidħlu fil-font dwar illum il-Mahmudija. Vera nisbu fil-font. Vera, vera. U hija importanti li meta nitgħamdu rridu ninżlu taħt l-ilma. Fil-fatt issa nibdew nispjegaw biċċa biċċa. Pastor f'idejk għidli ġirrid nagħmel jiena naqra u inti tispjega. Ħanibdew minn x'għalilna Ġesu bat command ġifieri biex nagħmluha u Ġesu qalilna l-istess nifs dawk li jħobbuni jagħmlu dak li ngħidilhom jien, dawk li ddikjaraw li jħobbuni jobdu l-kmandamenti tiegħi. Lid-dixxipli tiegħu, jiġifieri huma nisa u rġiel. Ekku, sewwa jiġifieri kien hemm mhux biss id-dixxipli, kemm ħafna nies, imma dawk li aċċettaw il-kliem tiegħu saru d-dixxipli tiegħu. U ridu jobduh kull ma jgħaddilhom, għaliex għax kienu jafu li qed jgħidilhom għall-ġid tagħhom. U x'jixtieq il-missier. Fil-fatt dixxipli ġejja minn dixxiplina. Dixxiplina, eżatt, obbedjenza. Obbedjenza fil-kelma tiegħu. Tal-kelma tiegħu. Ara li Mattew kapitlu 28 vers 18 sal-aħħar vers. Mela. Ismaw sewwa dan għax importantissima dil-kelma dan Ġesu qabel ma tal-assema u wieħed li jibgħat lill-Ispirtu Santu wkoll biex jgħinha fil-Ministeru tagħna. Ninxandru l-kelma u nejxu il-ħajja li toġob l-Alla. Amen. Ta' fidi. Eżatti, mela,
minn Matteo 28 u minn vers 18. Ġesù resa u kellimhom u qalilhom li li natat kull seta fis-sema u fl-art. Għal-ġesu. Ġifraw il-ġesu għet id-dikjara li għandu seta u għattizjet fis-sema u kien fl-art. Hemm qed id-dikjara li bħala bniedem għandu seta meta kien fl-art tal kien jagħmel il-mirakli u fis-sema. Fil-ġenna ġifiri, f'dej il-missier, fil-lemin tal-missier. Ġifiri, s-seta fl-eżistenza tiegħu. Għara xi ġmiel, ġifiri, qed juriju hawnhekk Ġesù li mhux anġlu, kif niqgħu xi ħadd li qed jgħallem, imma Alla. Eżatti. Bħala Alla ġie bħala bniedem, però miet bħala bniedem fuq sal, mhux bħala Alla. Għax Alla ma jmutx. Alla ma jistax imut. Eżatt. Għara xi kliem ġej minn ħalqussa. Issa, minn vers 17. Morru mela. Lil mi qed jgħid morru. Lid-dixxipli. Lid-dixxipli tiegħu, il-Knisja tiegħu. Għamlu dixxipli mill-ġnus kollha u għamduhom fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu u għallmuhom iħarsu dak kollu li ordnajtilkom jien. Wara jien magħkom dejjem sal-aħħar taż-żmien. Li kieku Ġesù mhuwiex Alla ma jistax ikun jista' jkun magħna. Għax irid ikun omnipreżent. Li kien jagħmel hemm. Kull imkien fl-istess ħin. Dak li kien jagħmel dak iż-żmien qed jagħmlu issa u jibqa' jagħmlu għada u sakemm jiġi għalina. Għax Ġesù ma jinbidilx. Eżatt, Ġesù kien għadu jibqa' l-istess. Jibqa' l-istess. Għalhekk irridu nafdawk, irridu nobduh. Uridu nobduħ f'din l-ismajna, immorru nxandru il-kelma tiegħu bħal dan il-programm qegħdin nitkellmu il-verità mill-kelma tal-Alla, l-verità mill-kelma tal-Alla biss istaġiba mill-Bibja. Għal xejn tisma' bniedem jitkellem u ma jkollux il-Bibja quddiemu jibdew ġejn ħsibietu jitkellem, aħna ma nagħmux hekk. Aħna meta nagħmu mill-kelma tiegħu biex ma niżbaljawx. U n-nies li jkunu fil-Knisja l-aħwa ikollhom jew il-Bibja najdu la hard copy aħna, jon kella l-smartphone. Jifollow jawa. Biex jekk kien, jinġi li namela di. Najdu l-kom dikonna l-skrittura fuq l-overhead, u najdu l-om xaġa niqsa jgħazajd. U balaj, daqbżu fuqek, għax jittrikjana għanti dak il-kien. Mela, nitċekja. Għedina, għedan nizla, fil-kelma fil-atti u kol, kienem grupp ta' nis jgħajdu l-Omberians, ġifi l-ut mil-berja, li kien meta Pawlu kien jomur jallimhom l-iskrittura, kienu jiċċekkjaw dak il-ħin, mhux tal-li hekk, tal-li jmorru d-dar u jaġgħu ħajkunu ċerti li qed jgħid hija miġejja mill-iskrittura. Ħa nitkellmu fuq xi ħadd li bidet jiċċekkja l-iskrittura wkoll u tal-apla għajnuna u ma kellux għajnuna fejn kien u x'għamel Alla narawha dik ukoll. Għax min ikun irid jiftaħ qalbu għal mulej, isib kull triq għalina, kif meta jiena qed l-Iżadora sempliċiment kont qed nara film u għeddan li rrid nagħmel għal mulej, kollox hekk, viġi ma kollox sar. Mela, mela. Inkredibbli it-testimonjanza u mixi xaddej. Erġa' nagħmel nagħmlu dixxipli. Nagħmlu eħe. Mill-ġnus kollha, sa dika fl-oriġinal tajt. Kolinkwa rokna tribu ethnic group l-Ingliż, ethnic groups. Qed tifhem kolinkwa rokna rrid jixxanda l-Evanġelu. U qed jixxanda l-Evanġelu, dik xi tfisser? Tfisser li l-miġġa ta' Ġesù qiegħda qrib ħafna. Irrid nieħu naqra. Kompli, kompli, tibżax. Kif l-Evanġelu jasal fil-kull rokna tad-dinja, qed tifhem, x'ha jiġri? Ha jiġri Ġesù għax qed qiegħda tippretta jiġri. Kif għamilna l-ewwel programm dwar il-Rebċer. Fil-Knisja. Iva. U dejjem ukoll jiena ngħidilhom it-telespettaturi biex waqt dan il-programm ukoll ikollhom il-Bibja ħdejhom ħalli jiċċekkjaw huma wkoll. Pastor, lil min kienu jgħamdu? Kienu jkunu babies? Le, le. Fil-kelma tal-Alla m'hemm xejn imniżżel li jitgħamdu trabi. M'hemm xejn. Għax il-mamudija qiegħda. Għal dawk li jisimgħu il-Vanġelu. Eżatti. Jaċċettaw il-kelma. Jaċċettaw il-Kristu, għalhekk issa nitkellmu wkoll xi nsaqsuhom qabel nagħmduhom. Għax dan mhux kemm tajt naċċetta l-Ġesù, saqsuhom erba' mistoqsijiet, jekk hux qal jemnux li Kristu huwa l-mulej ġo ħajjithom, jemnux li Kristu
ميت فوق الصليب باش يغفر لهم الذنوب تاعهم الخيه تاع الباسات اللي عملوا حاسين في الباسات ومحفوظ فاتر كان متاع لا تايلك الذنوب تاعنا انت فوجو لبسي وتمش تستتم تعجاج تمر جيبهم الباسات الباسات انحفر ودا سيك لا كريستو ما يوم كريستو امش من الموت اجديك اجبلنا la sugerazzjoni li Kristu huwa ħaj ġo ħajjitna jfejjaqna jgħinna bl-Ispirtu Santu għadu ħaj, il-merak li kien jagħmel dak iż-żmien jagħmelhom illum u jaqba' jagħmelhom sakemm dik hija. U mbagħad insaqshom it-tielet mela l-ewwel kux is-Salvatur. Jekk Ġesu qamx jagħmlux li Kristu miet għalihom fuq is-salib, hekk qamx mill-mewt u raba' mistoqsija interessanti ħafna. Skont l-Iskrittura. Jemnux li Kristu dal-waqt ġej biex jaħtaf il-Knisja u jina nkun, jew dak il-kandidat li jkun qed jitgħammel nisa jara irġiel li jkunu accountable ngħidula aħna jifmu ġeneralment ikunu ta' 16-17-il sena, qed tifhem. U mbagħad ngħidulhom fuq id-dikjerazzjoni tagħkom skont il-kelma tagħha, aħna namdukhom fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. U mbagħad inniżluhom fl-ilma darom lem. Nistgħu nuru dan ir-ritratt li għandna diġà jistaħi. Jenna ikolli djakni mdawri miegħi xi kultant ikolli qed titiżommhom hemm isfel. Għax il-kelma tagħha tgħidlek absent from the body, present with the Lord, ġifier mejjet. Ma jkun ossa tiegħi. Ara biex iċċajta taqgħod jiet. Imma ma tafx jgħiduli meta jitilgħu nitolbu għalihom intant biex fl-istess ħin nitolbu għalihom biex Kristu jammidhom fl-Ispirtu Santu dak il-ħin. Fil-fatt hawnhekk ara inti qiegħed qabel il-mamudija s'intendi tagħhom, hemm tkun qed tistaqsihom u tgħidilhom xi scripture ukoll mill- U dan kollu nagħmluh quddiem in-nies. Ekku. Fis-sajf nagħmluh fil-bajjiet, u mbagħad bħal di qaraw il-ferħ, il-ferħ li jkun hemm. Ma jien ma stajx nieqaf biki bil-ferħ, niftakarni. Xi ġimiel dak il-ħin qatt nista' nispjegalkom. Il-ferħ li jkun hemm dak il-ħin. Għaliex l-Ispirtu Santu tħossu jien minn dak il-ħin jiena mbagħad. Il-sinema ma setax jieqaf. Dikha r-riżultat. Rid ngħid. Meta inti tobdi tmur għall-mamudija. Fatt il-mamudija qiegħda ġiblek. Qed turi aħna nagħmlu fejn kien ħafna nies nippruvaw kemm sabiħ dak l-ittratt. Iva. Dak l-ikbar mamudija li kellna kienet il-Mellieħa konna midna 34 Maltin u Utopja. Minn dawn li ġew mill-Afrika fejn kont naħna hemmhekk kienet sabiħa mhux dan danha riċenti. Hawnhekk. Fejn kien hemm ħafna nies u jarawna n-nies għax il-mamudija hija eżempju u qed tiddikjara inti x'qed tagħmel. L-ewwel net li inti obbidjenti għall-kelma tagħha, qed tgħid lin-nies tad-dawra u l-Knisja u l-Alla fl-istess ħin. Il-fatt dan huwa ritratt tiegħi fil-fatt anke fuq Facebook dak inħalli għax dak huwa jien. Jien fi Kristu dik qabel ma tammet hemmhekk qiegħed tistaqsini dawn l-istoqsijiet li għandhom. Taħdejja huwa r-raġel tat-tifla murejdinna li dak se jkun laqas kienet tagħtika. Laqas kienet tagħtika qasu kien iżdora. Murejdinna li dak se jkun ir-raġel ta' binti. Imma l-mulej kbir, dan din tiftakara pastor, mamudija. Ma taħat fitni l-lejl. Dik kien hemm dik il-mewġ madwarna, l-baħar beda jitqallib madwarna biss. Tlabna. Ew, tlabna imma xorta b'qarqaraw il-baħar kif beda nieżel kien hemm it-tajd u tiela f'daqqa waħda. Tlabna hekk huwa beda jdur magħna. Inkredibbli x'kienet għax kien imqallib dakinhar u il-mamudija xorta saret. Inkredibbli. Ixi tan ikun hemm. U mela ma l-amana. Irrabjat, eh? Da żguli għall-amana. Li tara, lek meta inti turi l-alla qed tobdih fil-mamudija bħala adult. Bħala adult. Għax it-tfal, tfal innoċenti jgħidilhom Ġesu. Eżatt. Purgatorju ma jeżistix. Il-purgatorju, il-limbu ma jeżistix. Ella fehma. Tfal innoċenti meta jmutu tfal ta' dik l-età account żgur sa sentejn, għas jekk hemm fl-iskrittu, dawk Alla jiddikjarhom innoċenti. Eżatti, jiena meta twilit jien ommi tfakkarni u missieri għajduli u nannit. Mela, xi jgħidulek
ħanif u għem, ħalin ħal għom bil-kurzita, ħanaddu għal reklami. Na, ibqa u għem, eh? L-sponsors tiegħi tal-programm il-Verità huma Iżdadora tabibjuti ta' taslima għal-ċari bi prodotti ta' Framezi. Lourdes Opticians ta' San Juan għannuċċali. Irena Izaeva ġewwa l-awra għad-dwifer. U Model Elegance ta' Buġibbo għal-ormi għall-ilbisi. Nirringrazzjhom minn qalbi. Għawkom għattini parti tal-program il-verità. Mela, umijaj għandi l-pastor tijaj, Pastor Vince. Pastor, kont sa tgħid qabel ir-riklami xi ħaġa interessanti wkoll iġralek inti fil-familja tijak? Meta twiliet jien, nanna u ommi għajduli li kont sa mmut u għamduni dik il-ġurnata stess. Ġifieri twilitna d-dar u għamduni dak il- U din meta bdew jgħidulli kont ngħid imma jiena x'għamilt biex jgħidu li l-mamudija taħfir id-nubiet u titgħammel ġol l-Knisja. L-mamudija mhux qiegħda titgħam biex taħfirna d-nubiet. Titturi mill-mamudija għalhekk nagħmluha fil-beraq għax meta tmur titgħammel qed tiddikjara inti li d-nubietek maħfurin. Għaliex? Għax aċċettajt lil-Ġesu. Jiġifieri l-ewwel trid tagħti ħajtek il-Ġesu. Tagħti ħajtek il-Ġesu. Mamudija mingħajr Ġesu dik l-importanti. Issa immaġinaw, baby, nistgħu nagħmlu kif nistgħu naċċettaw il-Ġesu. Naqas tagħmlu qas isbu. Naqas idea. Għandna n-nepotijiet vera jħobbu il-Ġesu u ngħidulhom ma meta jikbru tittorox bil-qalb. Ta' żgur, it-tsrab irridu nippreżentawhom. Nippreżentawhom lill-Alla. Aħ jiena wkoll aħna nagħmlu meta xi ħadd jiġi fil-Knisja taf dana. U jagħtu ħajjithom lill-Ġesu. Nispjegawlhom ta' fuq xin il-mamudija, x'aċċettaw, u mbagħad ninżlu nagħmdu. Ġieli nżilna dak il-ħin stess jew nagħmlu ġimgħa ta' wara jew matul il-ġimgħa. Kif se naqra naħseb issa u xi. Jiġifieri il-mamudija ma taħfirx id-nubiet, imma tiddikjara fil-pubbliku li d-nubiet tiegħek huma maħfurin. Hemm xi ħaġa oħra wkoll x'tiddikjara li minn dik il-ħin li inti tiddikjara Ġesu għas-Salvatur tiegħek u tmur titgħammet l-obbidjenza qed tajturi l-Alla inti tħobbu. Però qed tgħid l-għadu li x-xitan li jiena m'għadniex tiegħu, id-dnub sar l-iskjaf tiegħi qabel konna aħna skjavi tad-dnub. Illa meta tiddikjara pubblikament li d-dnubiet tiegħek li huma maħfura, qed tgħid quddiem in-nies kien hemm minn darba ġi wieħed jiġri li titgħammet tiftakar. Iva, iva, mela. Li jiġri biex jitgħammet. U għamed nieħax dakha ma nistgħux aħna nirrifjutaw il-ħadd. Eżatt. X'inhi l-mamudija? Il-mamudija ordinanza, sagrament, żewġ sagramenti hemm fil-kelma tal-Alla, qarbin, kellimna fuq il-kelma. U il-mamudija, il-baqgħi tagħhom bħala adult huwa li inti tmur quddiem il-mulej u tgħidlu aħfilli mulej. Jiena rrit il-Kristus Salvatur tiegħi. Dik hija l-obbidjenza, l-ordinanza. U hija talba wkoll. U hija talba. U tiddikjara. Tiddikjara fil-pubblu bħalma nagħmlu tqarbin flimkien kollha. L-mamudija ordinanza ngħibisim fil-kelma tal-ordinanza li jresquk lej Ġesu għas-salvazzjoni u għall-maħfra tad-dnub. Jresquk lej għadha permezz ta' Ġesu għall-maħfra tad-dnub. Mulej aħfilli. Dnib tkun trik. U x'jiġri meta titgħammet? Jiġri meta toħroġ mill-ilma, tifa narawha l-istorja, tiġi dik il-ċertu ferħ li ma tistax tispjega, tibda tikbi. Jien inkun hemm nammidhom ġi naqbad magħhom nela jkun hemm l-ilma d-dej. Ġifieri xi esperjenza sabiħa għammidna ħafna ta' hawn Malta, ġifieri Libja u barra minn Malta. Inkredibli n-nies. Jien ħobb inżomm djakni miegħi meta qed nagħmel dik ir-raġuni ta'.
u huma jitalmu wkoll, fimt? Iva. Ara Ġesu ma kienx jammet. Fimta? Ġesu kien jiġi għall-disċipli tiegħu. Jamdu biex jgħallimhom m'għaliex. Ħajx irridhom hu, ħajmorru, għax kien ħajajtihom l-awtorità. Fimta d-disċipli li f'xandru l-Vanġelu, jgħalmu l-Vanġelu u jgħamdu fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispirtu Santu, fl-isem Sidna Ġesu Kristu. Ammorru għal storja interessanti. Konsa staqsik xi ħaġa, jien bħala jien, disċiplu ta' Kristu, nista' nagħmel il xi ħadd ieħor jekk xi ħadd inti ma tkunx hemm preżenti u jiġri xi ħaġa. Mela aħna ddejna minn esperjenza knisja wkoll, għalhekk nagħmlu dak il-ħin. Meħ, inti jekk ma jkun hemm sitwazzjoni li ġrat fil-Libja ġifieri ma stajtx immur. Għax jiena wkoll nissejjaħ qassis. Assis, fil-ktib tal-lum. Li għana nirdewija, ma jindixxiblu wkoll. Jista' jkun bniedem. Għax jien interċedi kull interġeti. Kull dixxiblu qassis. Imma t-titlu ta' qassis mhux it-titlu li tagħmel. Imma kien titkun. Pareżi, issa aħna raw għadi. Ammorru fatti kapitlu 8, ħa ngħidu l-istorja. Filippu x'kien? Evanġelista. Ħadd iġi risposta eżatt għalik. Filippu dakin evanġelista. Kull bniedem huwa evanġelista, dak il-Ministeri nsibu f'Efesin. Eżatt. Għax minn ma rridu kif jidħol l-Ispirtu Santu, mhux permezz ta' Griżma, permezz meta inti taċċetta l-Kristu. Hemm verament, għax kieku dak kollha tfal kollha li jagħmlu l-Griżma, kieku vera jkun hemm l-Ispirtu Santu ġo fihom, kieku d-dnub mhux qiegħed jirrenja bħalissa. Ġifieri, meta aħna naċċettaw lil Kristu bħala sejt inkunu nafu, bħala sejt u Salvatur tagħna u nimxu warajh, hemm verament jidħol u tiskanta lil sejt ma jkunx irid jieqaf, tkun trid tgħid. Mingħajr ma trid, anki jekk tkun għadek m'għamilx il-mamudija, mingħajr ma trid dak minn dak il-ħin li tkun aċċettajt lil Kristu. Trid tmur ix-xandar dak li tfisser evanġelista. Neġa' niġi għall-mistoqsija li għatli. L-iskop li inti tevanġelizza. Jekk ma jkun hemm iċ-ċans lill-persuna li tħarrija tal-Ġesu li tmur tittamet quddiem il-Knisja għax dik oħra ħarġet li minn moħħi qed tiddikjara li inti parti minn Knisja lokali ta' Kristu. Mhux titamet ġol Knisja, titamet f'isem Kristu. Il-kelma tagħha tgħid tilbes il-Ġesu. Eżatti. Put on Christ. Meta tagħmel mamudija poġġejt il-Kristu tilbsu. Mela. Jiġifieri l-għan u li dak il-persuna jagħti ħajtu lil mulejn, jew ħadd tiħajjita l-mulejn. U titammet fl-isem tal-Missier tal-Ben tal-Ispirtu Santu fisem Ġesu. Jekk ma jkun inti l-iskop tiegħek li dan il-persuna tiġi tiddikjara quddiem l-aqwa fil-beraħ li issa hi parti mill-Knisja ta' Kristu. Maħsula bid-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Xi tfisser mamudija nispjegaw din malaj. Qabel ma mmorru għaddi l-istorja. Mamudija tfisser. Li meta inti f'Romani kapitlu 6 u hemm tliet iskrittura fuq għadi. Inti tinżel lura ġol l-ilma, ġifieri miet fi Kristu, għax Kristu miet għalina. Bħala simbolu. Simbolu. Sintendi. Simbolu. Terġa' toħroġ ġiġadni għadi, ġifieri inti qomt fi Kristu, ma Kristu, ġifieri inti qed tiċċelebra fl-istess ħin. Itqarbin ukoll minn ma tuħu sehem. Mbagħad il-ferħ jiġi għaliex għax nafu li Ġesu Kristu, all right, reġa ġej għalina, għal kemm isabiħa, fatti għandi simbolu għaw, qed tifhem dik tippreżenta l-obbidjenza, l-imħabba u l-ferħ dik li ġiblek il-mamudija, dik jipprova jnessijiena wara ta' xitan. Għalhekk tajjeb li tibqa' tiftakar. Għalhekk aħna ngħidu li aħna li nemmnu fi Kristu meta jekk tieqaf qalbna ħankunu reqdin fi Kristu, għax il-mewta tagħna tkun diġà mar saret mal-mamudija. Ekku. Hemmhekk ikunu mitna u rġajna omna fi Kristu. Dik hemm storja fluqa kapitlu. Ġimiel, dal-ġimiel, ġimiel. Meta mmutu aħna xi jiġri. Aħna nagħmel dal-programm jiena wkoll inkun mimlija Spirtu Pastor. Kif jibda eżatt jibda l-programm? Aħna taf li dejjem nitolbu, imma kif jibda l-programm ma nafx jiġri, il-sieni jibda mhux jien ikun qed nitkellem. Emnuni mhux jien. Imma ikun qiegħed jiżani l-Ispirtu Santu għalikom. Inkredibbli kif jispiċċa l-programm.
ma nafxin. Importanti, għalhekk hija tajba li taqra l-kelma tal-Alla, għax inti terġa' tmur back to the foundation. Foundation huwa Ġesu Kristu. U l-blata. Ninsewa li Kristu u t-talim tiegħu mill-Bibja. Il-kelma tal-Alla saret bniedem. Tajba anki tkun imdejja, tajtħam għan naħseb Ġesu. Vera. Għax inti taħseb xi bniedem. Taqbdak bitterness u da. Ħammar huwa l-istorja ta' Filippu. U l-uffiċjal mill-Etjopja. Mela, diħa naraw storja. Filippu, ok, evangelista kien qiegħed ċimkien, naqrawha, kien hemm ieħor dan kien teżorier tar-reġina u Noku kien. Dawk li jieħdu ħsieb ir-reġina kien jagħmluhom Noki. Raġunijiet partikolari. U kien it-treasurer, it-teżorier, mar Ġerusalem jadura u jagħti qima lill-Alla tal-lut u kien sejjer lura ġo pajjiżu, ġo d-deżert. Dan ma kienx waħdu, kelma tagħha tajt karovana, dan kien sinjuru mhux se jmur ġob biż-żiemel, dak kellu xi 30-40 ruħek mhux iktar. U se taw kienu iktar. Il-Mamudija saret, teżori. Għaw, il-Mamudija saret, u ddim ħafna nies. U xġaraw, u kif għamdu Pietru, għaw, Filippu. U għali xamdu? Xqalda? Bix għamdu? Mela, ħalli naqrawa. Mela, minn vers 26 ħanibda naqra. Anġlu tal-Mulej għal lil-Filippu. Mur u waqbat it-triq li tieħu lejn in-nofsinhar minn Ġerusalem għal Gaza. Mela da der ra l-Anġlu, ok, Anġlu mhux biġwiena ta' xi darba ngħidu għall-istorja fuq l-Anġlu wkoll. Da hemm ra l-Anġlu kien jaf li jumin Alla Filippu għax kun taf l-inti, għallu x'għandu x'jagħmel, qatt jaħsibha Filippu. Le, qabadu telaq. Din hi fid-deżert. Filippu qam u telaq hawnhi. Ġifiri mill-ewwel qobda. U għaw sejjer. Minn Ġerusalemm għal Gaza, eh? Mhux ċajta di. Ramel kien hemm ġifieri. Filippu qam u telaq. U għaw sejjer jara raġel mill-Etjopja. Ewniku. Issa, uffiċjal qoli ta' Kandiċi, sultana tal-Etjopja. Li kien jieħu ħsieb it-teżori kollha tagħha. Ara kemm kien importanti dan. U fdat. Ufdaq, sintendi? Ufdaq, ġifiri dak kien raġel onest. Mhux salvat, imma kien raġel onest. Sewa? Issa, dan kien ġi Ġerusalem biex jagħti qima lill-Alla. U għaw sejjer lura, kif kien bil-qiegħda fuq il-karru tiegħu, kien qiegħed jaqra l-ktieb tal-profeta Iżajja. Mela, x'kien qed jaqra da? Il-ktieb tal-profeta Iżajja. L-iskrittura tas-sment il-qadim, mhux bħal da żmien kienu kienu skolls. Kien qed jispjega wkoll fuq Kristu. Kien qed jaqra f'Iżajja, da? Ġifieri da kien qed jaqra l-kelma tal-Alla, ġifieri inti tista' ssalva mill-infern jekk inti taqra l-kelma tal-Alla. Tiġik skrittura import tixħal u inti tgħidha minn fuq minn qegħdin nitkellmu. Ara x'għamel. Xi ġmiel, xi ġmiel. Mbagħad l-Ispirtu qal lil Filippu: mur ersa ma' ġemp il-karru. Issa kellmu, batu l-Anġlu. Mbagħad min kellmu l-Ispirtu tal-Alla. Ara xi ġmiel ta'. U qed jagħmel lilna ta'? Qed jagħmel lilna. Erġaqra. Mela. Mbagħad l-Ispirtu qal lil Filippu: mur ersa ma' ġemp il-karru. Mela dan immaġinaw morru hemm. Fid-deżert, law għaddejna mhux kien qed isuq, għax kieku ma kienx qed jaqra. Sewa, ġifi skjavi tiegħu hekk u raħ u l-Ispirtu taqlu mur viċin. Għaliex? Għax Alla interessat fina. Eżatt. Min qed ifittex, min qed ifittex il-verità. Alla interessa rufi, x jagħmel? Jibgħat messaġġier. Ma marx l-Anġlu. Ma marx l-Anġlu jkellmu, ma marx l-Ispirtu jkellmu l-da, bat il-bniedem, evangelista, minn l-Ispirtu Santu. Eżatt, tara kif Alla jaħdem. Alla juża il-Knisja tiegħu, bras waħda, il-Ġesu. Eżatt. Man aħna m'għandniex tapijiet fid-dinja, vigarji, vigarji huwa l-Ispirtu Santu. Eżatt. Tifhem?
Mela, u, resaq morru, għem immaġinaw, għem jiexi fil-dezert, kullum kien ramel, daw kienu xie 40-60 ruħ, għax ma nafux eżatt, il-noma dijek kienu, mux kienu jkunu, u il-karavans bejn 40-60 ruħ, ġili iktar. Resaq miegħu biex jaraħ, kompli. U dak qed jaqra mill-iskrittur, qed ifittex xi ħaġa da. Sema xi ħaġa ġo sinagoga da. Diġà. Eżatt. Mela, Filippu Marjaġġel lejn ir-raġel, issa minn vers 30 jiena bdejt. Filippu Marjaġġel lejn ir-raġel. Kif semgħu jaqra l-ktieb tal-profeta Eżajja? Staqsih. Dan li qed taqra qiegħed tifhmu? Smajta? Kemm importanti li aħna nagħlmu ta' mid dixxipli u tgħallem tarbija tista' tgħallimha għas titkellem ma tkun taf jew tifhem. Isma' raxi ġmiel. Dak wieġbu, kif nista' nifhem jekk xi ħadd ma jurinix? Nerġajna mmorru f'Matteu 28, kif nista' tittalmuhom? Eżatt. Tagħmlu dixxipli tamduhom u talmuhom. Imbagħad stieden lil Filippu biex jitlab il-qiegħda ħdejh. Is-silta tal-iskrittura li kien qiegħed jaqra kienet din. Bħal naġa meħuda għall-qatla u bħal ħaruf siket quddiem min iġġidsu. Nqidnu bit-tagħna. Ekku ma fetaħx fommu. Aksuh u kien imċaħħad mill-ġustizzja. Min qatt jista' jirrakkonta fuq nislu? Għax neħewlu ħajtu minn fuq l-art. Mela qal l-Ewniku lill-Filippu, għajli nitolbok għal min qiegħed jgħid dan il-profeta. Għalih innifsu jew għal xi ħadd ieħor. Fi kliemu da, diġà sqar, ma dal-profeta ġa qed jemmen l-iskrittura diġà da. Ġifieri mhux Għana ma t-kelmu manni. Għana qalbu da, diġa. Da ma t-kelmu manni. T-kelmu manni. Ux bjomux mil-bnidem, kida. Da ma għadċa għaddi da l-paroli. Fimta, għammetta li l-iskrittura hija minn Alla. Li qed jaqra. I minn Alla. Diġa għandu l-verità. Ġo qalbu. Diġa u qed ifittex il-verità. Għana kif salvajna. Eżatt. Għax bra nfittxu il-verità. Eżatt. Ma nafx qed tgħidix it-testimonjanza fl-ewwel programm. Iva. Jiġifieri meta ġew iċċallenġjawni, iċċallenġjawni. U li lek ukoll. Tgħid fittex hu, ansaqsi, jem dak iż-żmien ma kienx imma Alla jibgħat. Qed tifhem Alla jibgħat bniedem evanġelista biex jispjegalek. U f'dan il-każ ukoll. Issa nsibu l-Filippu, ma ġemp, bil-qiegħda ma ġemp l-Ewniku, qed jispjegalu ħa l-ħin tiegħu. Alla provda l-ħin lill-Filippu. Għaliex għax kien obbedjenti. Kieku Filippu qallu lill-anġlu għax U għandi xkien ta' għandi hemm novella fuq it-television għandna raw ma stax. Kieku dan jew ma kienx isalva, jew kien isalva ktar tard. Kieku m'għandix din l-istorja fl-iskrittura. Kif meta kemm il-darba jgħidu l-istorja ta' qed nistaqsi qed nibagħtulek, forsi qed indejquk jew hekk jiena ngħidilhom le anzi bagħtu għax jiena għalija anki jekk ikolli d-dar imqalba u rrid innaddaf dak il-ħin għalija l-ewwel il-mulej. Jien irrid inservih. L-isbaħ ħaġa li tista' tiġri f'ħajti inservi lill-mulej, Pastor. Hija grazzja minn Alla. Mela, u sa ngħid ukoll għadha kif semmejt inti t-testimonjanza. T-testimonjanza qiegħda wkoll jekk tgħidu taraw mill-iskeda ta' qabel qegħdin fuq YouTube. Morru fittxu hemmhekk il-verità. U taraw ukoll għax mit-testimonjanzi wkoll titalmu u tindunaw kemm li mhux intom biss tkunu għaddejjin minn ċerti jien naf straġi fil-ħajja tagħna jew mart jew affarijiet. Minn tkomx weħidkom imma taraw kif mexa Alla li magħna jista' jimxi magħkom ukoll. Mela ħankomplu fuq din l-istorja. Minn vers 34. Mela, għal l-Ewniku lill-Filippu, għajd li nitolbok, għal min qiegħed jgħid dan il-profeta? Għalih innifsu jew għal xi ħadd ieħor? Imbagħad Filippu fetaħ fommu u beda minn din is-silta tal-Iskrittura ix għandarlu l-Evanġelju ta' Ġesu. Ma qabadlux fuq il-futbol. Eżatt, mhux fuq il-futbol. Eżatt. Vera, qabadlu mar eżatt
Għal mistoq ma għadċi d-dur Malti għaw, sabiex naħi, uċet naħi d-dur Malti. Mar dirett, għaj jispiegħalu. Xu għal evangelista, fim? Eżatti. Umma u sejrin għalon it-triq, waslu f-post fej kienem l-ilma, din hija importanti, fej kienem l-ilma. Spiegħalu l-evangelu. Eħe. Ura l-ilma. Xu għallu n-noku li Filippo? Mela. Waslu eħe, issa, u l-ewniku għal għara. Hawn l-ilma, l-ewniku ta' dan issa qed jitkellem ara xi ġmiel. Ara dik il-ħerqa int mela għallu hekk. X'qiegħed iżommni li ma nitammitx. Mela x'nitgħallmu hawn għalkemm hi sabiħa di. Għalhekk meta naqraw il-kelma tagħha immorru fl-istorja nagħmlu stampa u mmorru hemm, dan kien mixi ura l-ilma. Dan meta Filippu kien qed jispjegalu l-Evanġelu. Kelmu fuq il-mamudija. Kelmu fuq il-mamudija ta' adult. Ġifi importantissima spiegalu li dak il-ħaruf kien Kristu miet għalih biex jaħfillu d-nubietu jgħatiħajitu. U rrit jagħmel xi ħaġa immedjatament. Filippu ma qalux tagħmel kors, ta' mur għamel kors. Ha, mur għamel da għandek xarek, jew tiġi perfett qabel namdek. Ma qalux xejn minn dan. Għax inti meta tiddikjara. Li Kristu wassal futur tiegħek u ħafillek id-nubiet tiegħek, qed tiddikjara li inti ġejt dak il-ħin għandu dak il-mod. Perfett, mela. U dimalla kieku għall-aħħar qatt mu dak il-ħin, inti mal-ewwel il-ġenna. Eżatt. Fimta jiġifieri da ġi perfett. Issa rid juriha lil kulħadd. Hux qallu? Qallu ara qaw, dama qallux ammidni, qabad naqra nagħmel u tfarħu li fuq rasi. Mwema, kibiex jgħu. L-ilma. Beda, sġabu, taħseb li di kombinazzjoni ġi għoddim l-ilma. Li kienet il-mixja, id-dereġuta mill-mulej. Għadġi fil-mulej, id-dereġilek, jgħajlek muri tammet, għad nimprofdilek, knisja minn tijaj, ġo Malta, Evangelika, muri għad tħajtek il-mulej jem, muri tammet, bħala adult, obrini, għad najjatlek, irrispon paramel bħal dak li noku, għad nitkelmu fuq, sġara minn hemm l-hemm. Għat jaħsibha Filippu. Mela. Xej. X'ġara minn hemm l-hemm, ħanaraw wara dawn ir-riklami. L-sponsors tiegħi tal-programm il-Verità huma Iżdadora Tabibjuti ta' Taslima għal ċari bi prodotti ta' Framezi. Lourdes Opticians ta' San Ġwan Annuċċjali. Irena Izaeva ġewwa l-Awra għad-Dwiefer. U Model Elegance ta' Buġibba ħall-Ormi għall-Ilbisi. Nirringrazzjhom minn qalbi. Għawkom għat-tielet parti tal-programm il-Verità li illum qegħdin nidħlu fil-fond dwar il-Mamudija. U qegħdin naqraw ukoll minatti 8 dwar l-istorja ta' l-ewniku. Kif da taħajtu lill-mulej u kif taħajtu lill-mulej sa jagħmel issa. U aħna wasalna vers 37. U fil-fatt Filippu din importanti din il-sorsija. L-ebda evangelista jew bniedem li qed ixanda l-Evanġelu man irid jgħidha l-kelma, irid tispoġġiha din mistoqsija. Eżatti. U hija importanti wkoll għax ħafna mela. Filippu qal hemm min jirrifjuta ta'. Eħe, għalhekk hija importanti. M'għandix ħin għall-mulej jienu. M'għandix ħin għandi. Jekk alla jridek tkun tiegħu jipprovdilek ukoll il-ħin. Eżatti. Jipprovdilek biex kollox, kif inti tiftaħ qalbek għalih, inkredibbli. Trawhem ir-relazzjoni tiegħek miegħu. Amen. Ara se jiġi. Mela Filippu qallu, jekk int temmen b'qalbek, tista'
ħanarġa' ngħidha tgħidi. Filippo qallu minn vers 37: jekk int temmen f'qalbek tista'. Mela inti trid temmen f'qalbek, trid tiftaħ qalbek għal mulej. Issa vers 38. Hemmhekk hemm biċċa qiegħda nieqsa f'dik il-kelma ta' hawnhekk ta' importantissima qiegħda f'dik il-kelma. Eżatti, mela qiegħda hawnhekk ukoll l-ewnieku wieġeb jien nemmen li Ġesù Kristu u l-iben ta' Alla. Imma dak poġġieru mistoqsija Filippu f'7 qallu hekk ara u wieqgħu. Filippu qal jekk teqem qalbek kollha tista' u wieġbu qal nemmen li Ġesù Kristu u bin Alla. Amen. Daw għadhom fuq il-karru, miex il-karru, ħaqra vers 38. Mela. Għalhekk irdu naqraw il-Bibja din għat-tlik ta' Ruma. Iva, fil-fatt di kienet nieqsa u qiegħda hawn taħt. Qiegħda taħt. Qiegħda nieqsa, imma qiegħda fin-nota wkoll. Ma fil-oriġinal qiegħda miżla fil-kelma tagħha. Bqajt inżomm lila għax ukoll bil-Malti tajjeb. Tiskanti eħe. Hemm tajjeb. Biss dik iktar qiegħda qrib tal-oriġinali. King James Version. Fil-fatt kubilazzjoni llum is-sur direttur qal li għax qed l-aktu nsejt il-Bibja fil-karozza. U qal li mill tagħna l-Bibja, qed lu għandi 5. Għax niċċekkjaw immur fil-font għax din kienet bl-Aramajk anke kelma waħda. Ikolla ħafna tisfirit. Fl-Aramajk u fil-Grik klassiku. U fil-Grik, imma l-Aramajk fil-każu kelma jkollha iktar minn tifsira waħda. Allura meta tiġi tradotta, jista' jkun li ma tkunx eżatti, tkun is-sabiħ taħt il-ġest taħ. Infatti, anki fil-Mamudija ta' Trabi, bekk li ġara. Għax dikha m'għandniex ħin nitlu fiha, imma bdew jagħmlu Trabi ħanajda fil-qasid. Għax bdew ma jsibux ċans imorru ħdejn l-ilma jitfawlaw lill-maġorashom, bdew jibżgħu li ħajmutu qed imorru ġol l-imbu hekk u tradizzjoni kirbet. U l-imbu jaħsam ma jeżistix. Ma tarax, tarbija, innoċenti. Aħna ma nitwildux bid-nubiet, imma nitwildu b'natura li tagħmel id-nubiet. Fil-fatt, anke tarbija, ma tkunx trid il-ħalib, taf tagħmel hekk diġà. Inkunu le tarbija naħseb tgħidha l-ewwel ħaġa tagħmilha. Ġifieri, mela ħankomplu. Vers 38 importantissima li. Sara żewġ versi. Imbagħad ordna li jwaqfu l-karru. Ma ħsibha. Din daqshekk qal ħadd deċiżjoni. Fil-fatt hawnhekk qed jurina wkoll li dan ma kienx waħdu u min qed imexxi l-karru. Ordna li jwaqfu, jiġifieri qiegħda fil-plural, il-karru. Niżlu it-tnejn fl-ilma. Famlu, niżlu t-tnejn fl-ilma. Kien hemm ħafna ilma. Niżlu t-nej film. Immaginaw, rajna l-film ta' Ġesù u Ġwanni. Ġwanni il-Battista, mela. Fammet il-Ġesù. Immaginaw, Inoku u Filippu n-nies qed iħarsu leħ. U dan għamdu. Issa, 39. Malli telgħu mill-ilma? Mela dawn telgħu mill-ilma. Iva. Sawa, għamdu ħareġ mill-ilma għara sa jiġri. Xi ġmiela raqgħet juri wkoll is-sur direttu, grazzi, għax qed juri wkoll jarġa' dak il-filmat li orejna fil-bidu. Malli telgħu mill-ilma, l-ispirtu tal-mulej ħataf lil Filippu, l-ewniku ma raħx aktar u baqa' sejjer fi triqtu kollu ferħan. Xi ġmiel. X'kien ir-rispons tal-Mamudija? Ħa it-talim li kien qed ifittex, ħa r-risposta minn kien dak il-ħaruf li Ġesù ammetta, ħa d-deċiżjoni li tagħmel, fiex ir-riżulta ferħ. Eżatt. Mbagħad l-ispirtu tal-mulej ħata fil-Filippu, alla ħa nibgħata x'imkien ieħor ta'. Uff, alla jagħmilhom dawn. Ija mela. Dawn naħsbu jaħsbuhom. Fil-fatt anke jien ġieli nintaqa' ma' ħafna nies f'ċirkustanzi differenti ġifieri u jiena ngħidha li anke
Inkun fejn inkun, dik ma tkunx kombinazzjoni. Infatti Filippa taqra vers 40. Jarawni n-nies u jiġu jistaqsuni u ma jaqbdu li fuq il-kelma tagħha. Ara, hekk taqra vers 40. Jgħidlek fejn ma. Filippu sab ruħu fażotu. Huwa għaddej, jiġifieri post ieħor dan, huwa għaddej minn dawk li nħawi kien ixanda l-Evanġelju f'kull belt sakemm wasal Ċesarija, kull fejn batu l-mulej. Mhix ikompli xanda, ru. Ġifieri daw. Inti saqsejtni, saqsejtni, ma tajtekx tbeġi baħx, ma nafx iktar. Jekk bniedem Kristjan tiġi l-okkażjoni, jiddeċidi jitamet u ma jkunx hemm iċ-ċans li jitamet, għax ikunu sa jinfirdu, u qed sa jmur naħa, u ħajmur in-naħa l-oħra, eħe, dak tista' tagħmlu. Jew jien inti ma tistax tiġi. L-aħjar li ġibu l-knisa dak il-persuna, jew trasqu biex jitgħu. Imma jekk xi ħadd ikun. Imma ħajitlaq bħal ma ġaraw, wieħed mar banda u l-oħra mar oħra. Qabad u għamdu, ejja, min hemm jista' jagħmlu. Ikun jaf, jiġifieri nagħmlu show, nagħmlu kifna bil-mamudija namlu ħanajda l-kelma xow fuq Ġesu, mhux aħna. Ġesu, Ġesu juhu l-glorja li bniedem salva. Eżatti. Kif ngħidilhom jiena dal-programm mhux Filissjen biex tidher Filissjen jew bħala kantanta kif nidher ukoll. Le dan huwa dwar Ġesu. Il-kelma talla, il-kelma talla li hija mill-bidu sal-aħħar. Huwa u stess kelma talla li saret bniedem. Mela, inkomplu pastor. Mela, għandek xi ħaġa oħra. Xturina u xturihom il-telespettaturi tagħna. Hemm ħafna skrittura, hemm fuq 30 skrittura. Kif kien jammet Pawlu, kien imur Marġo, anke Pietru, imur għand il-ġentili. Anki Pietru ma nti ġentil, ġentil il-fisser, dak li mhumiex lut. Qed tifhem mhux in-nies jiġifieri kind. Martom il-Vanġelu u għamet li kum min kien hemm fid-dar bl-Ingliża he baptized the household. Iva. Fim tiġifieri titkellem ġi li jiġru daw li jistidnu dawna ġew mistednin, eh? Skemm bil-Pietru, kemm minn Pawlu. Kienu mistednin biex jaqsmu l-kelma talla, marru qasmu l-kelma talla, wara li qasmu l-kelma tal-la magħhom għalmuhom iġifieri mhux tawhom courses, tawhom il-foundation bħalma ta' Filippu li nogħu foundation. Pop qabduhom duhom. Importanti aħna għandejna minn esperjenza fil-isjen tiftakara. Iva, mela, mela. Kellna nista' ngħidha din. Kemm importanti li l-mamudija ssira u ħafna knejjes jagħmlu l-iżball, aħna minnija din. Imbagħad tgħallimt minn. Titgħallem mill-iżballi. Titgħallem mill-iżballi. Bniedem titgħallem biex namdek. Titkun perfett. Ma tistax. Il-mamudija miex il-maħfr, ma qatturi li ġesu ħafrinna id-nubiet. Dik importanti sima. L-ilma ma jneħħix id-nub, imma huwa simbolu. Qed tifhem li neħħilek biex tiddikjara li inti salvat. Għaliex qed nirrepetija. Għax hemm ħafna qed interpretazzjoni ħażina tal-mamudija. Dan kien hemm persuna minn għalija deret waqt li qed nevanġelizzaw. Na li rajta. Li għadna għadna dawk ir-ritratti li għadin pjazza fil-pjazza. L-istorja li sanajt, minn jtijem minna, minn ma jemmin iġ. Ma diġ. Kombinazzjoni fil-program ta' qabel, etta. Etta, di t-testimonjanza. Iva, ma tibżax ta' ġawni. Din, din, għatta jgħidli pastor Vincent, sammitni, għammitni. Di għamlet minn kollox fħajjita, skont kif għalt li. All right. Uġġiet il-knisja, daħlet il-knisja, tfittex, spiegajnejla, Nsejt kif jekk daħlitx fil-prayer meeting jew fil-Bible study nsejt. Ma kienx hemm ċans. Imma di, qed tgħidli għammidni Pastor Vince għattilha issa ilu da ta'. Iva. Ħan nagħmlu grupp u mbagħad nitgħamlu kollox, fimt għattil għamel dal-ktieb, seven steps li għandna wekk għal kombinazzjoni. Għattil għamel da, imma għammidni Pastor Vince għammidni. Għatta m'għandix ċans ħieġeni għattilha. Għatta issa nagħmlu grupp u nagħmlu. Ma tmuġ di. Aħna kellna nisfikni jaħdmu l-isptar ċemplu Pastor Vincent. Ejja Ġanett edha gravi u mietet, kienet fuq il-magni. Issa ngħid da. U morna jiena l-mara roster nitnem u morna moħra, kon erba' ġifieri u mort jien nitlu l-irida tiegħek mur aħfilli ma mmittix. Ġibba lura mulej ħana u difda waħda bdiet tatbilliżar hekk.
Aħna għandek il-verità, sejr rajt mirakli, imma ħsad. L-erba ġbidna l-ura, u għamed dijek. U ġil n-nersem li kien hemm fl-ITU data. Għatlu għara hi, għatlu dina, l-urdu koxk il-magna, mux il-magna newi. Imma ħna nemmnu l-di għamed, ċamlet. Damet, fakkarni, erba tijim l-isptar, mill-ITU, erba tijim l-isptar. ħarġet għat-telass għal-ġol bajja biex namduk. Malla u għal-emmidni, għaddi xamle. Marret barra minn Malta, t-irranġa mar-raġel taqqa, tal-bitu maħfra, u t-fall taqqa, ħajjita bit-tibbide minn malada, eżempju. Fat, semmi u kolli kienet fat. Dik wara li għamet minn mewt, minn dik jara ekkje, da xana li jina dak li ġara. Issa mbagħad iddib jittox jiddik jara u t-tobba, biċċa taħħom, maħna ekkje, mejta għalli, għalfej mortin. Eżatt. U anyway, xamlet, ditt evangelit zemmek fuq ditt ġew in-nies għantilmu lej bis-saħħata, wara sena nofs reġa' taħtak, għax kienet ġol pulmun kien li għattakka, reġa' ta' sena nofs għadi u aktif il-ħin kollu. Reġa' daħlet l-istoqqet li pas-servizz itlob xalija issa, għalt li biex niġi lura, għalt li ħanqbem bħalma ħassejt jien, meta kont fuq is-sodda tal-mewt, ma fxattiex. Iva etta. Naħasseti u kol. Fimta morna mbatt mietet wara sena u nofs, ġifiri biex tara l-mulej, kemm importa, jina d-daqsek issa. Min jiġi għajli Pastor Vincent midni, musa noqot najdlu, jek kinti xta anki di ta' fit qarbin, naqrawa u kol f'Korinti. Iva. Kapitlu 11. Fej jajlek, it's an issue between the believer and God. Jajlek laqqas biex tindħallu, jek kataraħ ħajt qarben, U taf minn xiex ġi, da, twafqux. Mux bħal ma jgħamlu, l-ewwel titkun perfett. Biex titgħammet titkun perfett. Jew int ma tistax jew int ma tistax. Dak il-ħin li qed ħajt qarben dar bniedem x'talab il-Alla. Jgħidlek Alla tindaħax, għallek, ħallihom jixorbu jiklu minn dan, jixorbu mit-tazza u jiklu minn dal-ħobs. Hekk jgħidlek, dik hija issue bejn l-individu u għalla, jien ma nistax nidħol bħala pastor, ma nistax niddjudika. L-istess il-mamudija, xi dritt jien għandina jiġi bniedem jgħid li hemm midni ngħidlu le ħi ta' ma nistax, taf kemm nismaqqa dik u jiġu jitmisa jibku ma mmidnix li tliet snin itolbu l-pastor jammidni. Fimta jew ma tistax. Ma tistax twaqqaf il-ħadd. Sa dik hija xi ħaġa bejnek u bejn Alla, sallaja. Mhux it-tagħlim jagħmlek perfett, jagħmlek perfett il-maħfra ta' dnu. U dik hija l-mamudija. Il-mamudija. Għalhekk ġi Ġesu, għax aħna m'aħniex perfetti. Aħna qaraw f'Rumani kapitlu 6. Iva, Rumani kapitlu 6 minn. Aħna qaraw versi 3 u 4. Vers 3 u 4. Mela. Issa aħna nispjegaw naqra. Dina ġi ġadnija u tajb nispjegaw il-verità. Il-kelma tal-Alla l-Bibja hi miktuba għal min jemmen falla. Iva. Għalhekk ħafna ma jfhmuhiex. Għax ma jkollhomx l-Ispirtu Santu li jifhmuha. Qed tifhem, il-kelma tal-Alla hija ta' mħabba, miktuba lin-nies tiegħu. Qed tibqa' m'aħna nikbu, jien nikteb ittra jew email lit-tfal meta jkunu msifrin. It-tifel qiegħed imsifer nikteb. Lit-tifel ħankellmu. B'mod ta' mħabba bħala ġenitur ma jben. L-istess Alla għamlilna din il-kelma. Għattifek, biex li naħna, ija, ittra li nbeja l waħna. Xfer. ħana għaraw Rumani kapitlu 6:3. Urrit nejt u kol, pastera, xkombinazzjoni kol għat nitkellem għat tiflatija jizadora. Għax għaw nis li jaħsbu li aħna l-born again ek jisu minn xi era ġdida jew daka. Aħna l-born again, eżatti, namlu dak li għaw, dak li għamlu d-disċipli u l-apostli, Fiss minn Kristu, l-istess ħaġa, minn hemm bdiet. Anke meta Pawlu ġew Malta. Meta Apostlu Pawlu ġew Malta, ma' mill-ebda reliġjon ta' Ruma ta' Ġerusalemm. Eżatti, mill-kelma tal-Alla. Għamel il-born again Christians, u dan hemm ħafna kotba ma' bijin ta'. Il-katakombi, speċjalment tar-Rabat. Kombinazzjoni l-essem bejn jom ukoll iġġa. Dawka mimlien bil-Kristjani Maltin. Infatti qasem
Mlaqas kitbinna tra Pawlu, u sarx malti kellom rasu, xidarba najdu għal-istoria, ta' ta' Pawlu ġi. Fattit minn jgħu sebbuxi. Naqra rasna jibsa u koll. Mela, u jgħu jibsa u nemnu. Nemnu fil-dana u fil-Lucky Charms, għaw xajdu l-għu. Ejma, mela, mela, għaffarijiet u unden li, mana u ġini. Ej, u l-spirtu, għanna l-spirtu għanna bżon xejfu, laħx jiproteġina. Jiproteġina u l-spirtu talla. Mux xi ħaġa mamula mill-bniedem. U l-mammudija, il-verità dwar il-mammudija qiegħda fil-kelma talla. Int titti tagħmel wara li taċċetta lil Ġesù. Eżatt. Tiddeklara bħala dak u titti tagħmel bħala adult. Eżatt. Li jkollok is-sens. Mela se naqraw ilhom di pastel. Iva. Minn liema vers? 3:4. Mela, minn vers li ta' Mela, Rumani. Kapitlu 6 minn Rumani. Mela. Xin il-mammudija? Ma tafux li aħna l-koll li tammidna fi Kristu Ġesu, tammidna fil-mewt tijaw. Rajta? Smajta, kifedna l-ewel. Kifedna l-ewel? Għal xiex imma? Għalix? Issa ġeja risposta, di għadha mill-favoriti tijaj. Rumani 6 minnu ġej salvati, minn Rumani. Kapitlu 6, meta rajtu. Ħafna spjegazzjoni. Niġri għal-kuptejja. Mela, ara ġejja. Intfinna miegħu fil-mewt permezz tal-mamudija. Mela, permezz tal-mamudija tajna simbolu li mitna u omna miegħu, kif spjegajna l-ewwel. Sabiex kif Kristu kien imqajjeb mill-imwiet permezz tal-qawwa glorjuża tal-Missier, hekk aħna ngħixu ħajja ġdida, xi ġmiel. Kompli. Issa, vers 5. Le, vers mela. X'ġara? Erġa' qra, għax ħanaqra minn dan, ara. Iva. Ma naqra minn dan. Erġa' qra ħilhom sadattant fil-Isjen. Mela. Minn vers 4. Minn vers 3 u 4. Mela, naġġa' nibda minn 3. Issa, ma tafux li aħna l-koll li tammidna fi Kristu Ġesu. Tammidna fil-mewt tiegħu. Mistoqsija. Issa għall-mistoqsija tiegħek titweġiba f'kapitlu għaw vers 4. Intfinna miegħu fil-mewt permezz tal-mamudija. Sabiex kif Kristu kien imqajjem mill-imwiet permezz tal-qawwa glorjuża tal-Missier, hekk aħna ngħixu ħajja ġdida. Jekk aħna sirna. Ħan nispjega di. Ħajja ġdida, dak u l-born again. Eżatti, dik. Dik hija l-born again, l-istess qiegħda, ta'. Għadna kif semmejniha din ħalli nfhemu. Għax x'inhi l-ħajja ġdida? Għax x'iex qed jgħid. Kien wieħed niftakarni kont waqt programm qal li intom x'intom għajt iżiltu mis-sema. Tilgħin mis-sema. Iva vera, bħal Kristu. Ġesu niżel mis-sema. Eżatti, eżatti. Dak x'qed jgħidilna. Meta aħna ddikjarajna u tam il-mamudija importanti. L-individu Kristjan born again ma jistax ikun mammet baby mhix applikabbli, mhix applikabbli, mhix obbidjenza. Għax jgħidu li rġajt it-tammet, ngħidlhom mhix obbidjenza, dik qed tiġi tradizzjoni. Eżatt, eżatt. Mela, hawn qed jgħidilna, għax jirriżulta. Mixja li toġob l-Alla, meta tittamet minn dik il-mixja, Ġesu mar fil-wilderness, per eżempju, mar jitlob, tan eżempju, x'namlu, mhux immorru ġol wilderness, imma nitalmu, nitolbu. Fimt, u ħafna jitalmu jitolbu fil-mamudija, ta' meta nitolbu għalihom tal-mamudija tal-Ispirtu Santu, Ġesu jammidhom di. Għattifek, il-mixja, x'in il-ħajja li toġob l-Alla? Li jien, mustani ħafna għamilnu, bżgulli li Għax aħna ma natura tagħna. Semmejt inti natura tagħna hi li nagħmlu d-dnub. Ma jfissirx li jkolli d-dnub, għax xorta ma' natura jien ma titlob maħfra l-Alla. Maħfura ma' natura tiegħek tibqa' irrid nieħ minn għandha mmu l-mara tiegħu. Naqgħa d-dnub. X'inhi l-mixja? Mela, jekk jien naf xiri talla minni, il-mixja hija jien għamilt id-dnub mhux ikun. Issa nispjega ħaġa żgħira malaj. Jien immur qudiem il-Missier Alla, jaf li nittifel talla permezz maħsul b'dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Maġun bl-Ispirtu Santu, immur għandha jnum missier ħfilli. Inqas tek, dik hija l-mixja.
titlob il-ħin kollu tiġi kfilik automatikament. Jifam il-dnub, id-dnub mhux it-tentazzjoni, ta' tentazzjoni mhix dnub, meta naqgħu fit-tentazzjoni huwa dnub, dik nitolbu magħha. Għax it-tentazzjoni ġejja mix-xitan. Imma d-nub aħna nagħmluh. Eżatti. X'darna naqgħu fid-dnub. Ella provda. Lil dawk li jobduh, meta tobdi qed turih li inti tħobbu ma' mudija, hemm ħafna jirrifjutawha tal ma' mudija, iskanta. Qed tgħid, mela jien nippartjeni l-Alla. Jien il-mixja tiegħi minnhom il-quddiem titkun toġob l-Alla. Meta niżbalja, Alla jtin il-grazzja l-dnub tiegħi jiġi maħfur, ma Pawlu taf x'għidilna issa tipprofettaw x'ruhkom il-grazzja ta' għax tibqgħu hemm. Aħna taf x'nagħmlu Filissjen. Born again believer, ngħidu bl-Ingliż, knows how to repent. Il-kreatura ġdida li ta' Kristu ġo fik, jaf jindem, jaf jitlob maħfra. U ngħidu xi ħaġa oħra wkoll, jaf jobdi, jaf jidbierek, jaf ibierek. Fimta? Jaf x'in il-kelma tagħha. Kompli fil. Mela. Aqra ħamsa tibżax. Mela. Mela fi Kristu mqajja mill-imwiet. Permezz tal-qawwa glodik. Rajt, ok, essa, vers 5. Jekk aħna sirna ħaġa waħda miegħu f'mewt tixbaħ lil tiegħu, hekk ningħaqdu miegħu fil-qawmin tiegħu mill-mewt. Dan nafu li l-bniedem il-qadim tagħna issallab miegħu biex jinqered dan il-ġisem ta' dnub sabiex ma nkunux aktar il-sira ta' dnub. Min imut jeħles mid-dnub. Jekk aħna mitna ma' Kristu, nemnu wkoll li qatt ngħixu ma' Kristu. Nafu li Kristu qam mill-imwiet u ma jmutx aktar. Il-mewt m'għadix taħkem fuqu u li miet mit darba għal dejjem għad-dnub u wissa li qiegħed jgħix, qiegħed jgħix għal Alla. Hekk ukoll intom, għandkom waħna, għandkom tqisu lilkom infuskom mejtin għad-dnub, iżda ħajjin għal Alla fi Kristu Ġesu, xi ġmiel. Kemm qiegħda spjegata. Issa, tħallux mela li dnub isaltan fuq dan il-ġisem tagħkom li jmut u toqogħdu għal ġibbiet tiegħu. Fimta dik is-saltan. Mela. Anqas m'għandkom tħallu il-membri ta' ġisimkom isiru għodda biex tagħmlu l-ħażen għas-servizz ta' dnub, imma offru ruħkom lill-Alla bħala nies li reġgħu mill-mewt għall-ħajja. Ħalli l-membri ta' ġisimkom isiru għodda biex tagħmlu t-tajjeb għas-servizz tagħha għall-ġustizzja tagħkom. Għall-ġustizzja tagħkom, Pastor. Għax lilkom id-dnub ara xi ġmiel. Vers 14. M'għadux jaħkimkom la darba m'intomx tgħixu taħt il-liġi imma taħt il-grazzja. Majta? Xi ġmiel. Il-grazzja il-grazzja. U Ġesu għalhekk ġi. Biex jaħlisna mill-liġi u jitfana taħt il-grazzja. Fimta, il-liġi hija l-testament qadim. Aħna kont ukoll fil-programmi preċedenti. Il-testament qadim huwa d-del tat-testament il-ġdid. Għax qabel id-dnub ma kienx inħafel permezz ta' Kristu. Kien jitgħatta. Mbagħad, infatti għalhekk kien jagħmlu sagrifiċċju jaqtlu il-ħarruf, jaqtlu l-annimali biex is-sagrifiċċju dik qiegħda flut minn għandha minnija wkoll. Iva. Ġifieri dik kollox il-mamudija toġob il-Kristu, toġob il-Missieru u toġob il-Spiritu Santu u toġob il-membri tal-Knisja l-oħra. Għax int qed turi li inti obbidjent. Fimta? Issa nixtieqek tiġi miegħi kapitlu 18, vers 8. Ħanna u storja żgħira. Vers 8. Ħanna raw xi ħadd. Dan is-salvazzjoni qiegħda
għal-kulħat, il-mamudija eħda, għal-kulħat, għanitkelmu fuq bnidem. Dan kien il-kbir ta' sinagoga. Għanna raw x'jiġri minn din l-istorja. Ok? Mela, minn xogħol Pawlu dan, ok? Mela, għanna Atti kapitlu 18, vers 8. Mela, Krispu. Krispu. Il-kap ta' sinagoga. Il-kap ta' sinagoga, ġifidana, kien l-assis tagħhom, u l-kbir. Religjuż. Mela. Bniedem religjuż da. Sawa, mhux hekk? Eżatti. Ħanejdlek sa nagħmlu pastor, ħanaddu għar-riklami. Mela, le. U nagħmlu waħda li tkun iktar maquda. Ekku. Riklami u ngħaddu għall-aħħar parti tal-programm, il-verità. Il-verità tibqa' Għanna l-aħħar parti tal-programm fuq il-mamudija li vera hemm xi tgħid u għadba għandna xi tgħid, imma mal-inqas ħadna s-sugu tagħha mill-kelma tagħha biex nispjegawlkom xi tfisser il-mamudija. U ħanaddu malajr għal dak li konna qegħdin nitkellmu dwaru mill-latti, miktib tal-latti 18 qabel ir-riklami. Il-mamudija qiegħda għal kulħadd. Għal kulħadd. Anki nies. Li jum barra tfal. Tfal babies. Nis religjużi, ġifiri, nis ħaddiema. Għal-kulħadd. Għal-kulħadd. Hemmhekk il-kelma tagħna hemm nies differenti li tagħmlu. Mela, kapitlu 18 minn vers. Ara vers 7, 8 u 9. Mela. Da qed nitkellmu x-xogħol ta' Pawlu. Okej. Imbagħad telaq minn hemm u mar għand wieħed jismu Titu Ġustu. Li kien iqim lill-Alla u li daru kienet ma' ġenb is-sinagoga. Dak kien palmarajna l-nobku, kien interessanti, diġa qed iqim lill-Alla, kellu dik lajta. Mela. Krispu, il-kap tas-sinagoga u l-familja tiegħu kollha. Il-familja tiegħu kollha. Emnu fil-Mulej u ħafna mill-Korintin li kienu jisimgħu lil Pawlu. Emnu huma wkoll u tamdu. Temmen. Issa, fuq din ukoll għax jgħidu lek daru kien hemm it-tfal. Le, għax emnu inti titemmen babies u tfal li għadhom ma jafux ċerti affarijiet, kif jistgħu jemnu? Importanti din, nidħlu eżatt u naraw kelma kelma. Dik kellu storja Pietru kif tada. Huma kemm il-darba jgħidu li ġo dik id-dar kien hemm it-tfal u ġew. Le, għax hemm il-daru stess, il-familja tiegħu. Imma hemm miktub kollha emnu fil-Mulej. Inti titemmen. Importanti dik. Musa titigarda. Qed insemmilek Pietru ippritka 3,000. Taf x'għalhom? Idinbu u tamdu u għammidhom 3,000. Mbagħad ġa ġranet, ankomplu naqraw biex nispiċċaw din. Iva, mela. Taqra vers 8 jerġa' paċenzja. Okej, mela, vers 8. Krispu, il-kap ta' sinagoga, l-familja tiegħu kollha, emnu fil-Mulej. U ħafna mill-Korintin li kienu jisimgħu lil Pawlu, emnu u tamdu. Huma wkoll u tamdu. Darba bil-lejl il-Mulej der lil Pawlu qallu, la tibżax, imma tkellem u tiskoċċ. Għax jien miegħek u ħatma u sejmet jiġu fuqek biex jagħmilek ħsara għax poplu kbir hawn għalija f'din il-belt. Din il-belt. Xi tfisser di? U dik għalina wkoll. Ġifri aħna jagħmlulna x'jagħmlulna u jgħidulna fuq social media. Aħna naħfrulhom, però mhux naqtgħu qalbna ta'. Ħanibqgħu nxandru l-verità. Aħna m'għandniex nitilfu, minn hawn għal l-mulej, ġifieri ħanobdu u nkomplu nagħmdu u nirringrazzja l-Alla. Mit-tnejjes evanġeliki li hawn Malta li huma ġenwini,
għattifem, jem ħafna għatti tamdu, għattifem. Praise God. U l-Kristu ħatmu saj nekkiħ minn ġo Malta, fimta? Eżat, eżat, fejri timur. U, jibat li jenna. Ekku. Aħna ħalqu, ħalqu ideħ u saħħ. U qalbu kol. Immu r-ras. U dawn issa l-programmi wkoll qegħdin fuq YouTube u qegħdin jilħqu l-erba' tirjieħ fejn hemm il-Maltin. Għax jiena xtaqt li nagħmlu dan il-ħolma tiegħi u hekk ngħidlu l-mulej, ngħidlu mulej għamel li jiena nservik. U hekk qed jagħmel ukoll. Qed batilkom dan il-programm ħalli jien permezz tal-Ispirtu Santu qed inwaslilkom il-kelma tiegħu. U ħanqalqu kanzunetta l-lumili ma nkanta kanzunetta. Minn din l-iskeda, għazil kanzunetta li kienet fl-album ta' hija fil-mulej li ġieli rajni ukoll, entni kien kan taħħilkom ukoll. Imma jinxtaqt nagħmilha ukoll għax il-kliem verament sabiħ, voglio respirare il tuo cuore, mio signore, ġifieri jiena rrid nieħu n-nifs l-imħabba li għandek inti u nġiba ġo fija. Għalli mbagħad inservi lilu. Isimgħu din il-kanzunetta verament sabiħa.